Fl-aħħar xhur id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi sema lis-sajjieda u l-Bark Lora li joperaw f'Wied iż-Żurrieq, żona mill-aktar infittxija mill-Maltin u t-turisti biex tkun riġenera boathouse u tinġi installata winch ġdid. Dan il-proġett ġie inawgurat mis-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia flimkien mal-President tal-Blue Grotto Malta Boat Service Clayton D'Amato. Dan ix-xogħol li sar mid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi se jkun ta' għajnuna kbira għal dawk li jużaw id-dajjes f'Wied iż-Żurrieq, speċjalment is-sajjieda kif ukoll il-Bark Lori li jieħdu lin-nies jaraw il-veduti li joffru Wied iż-Żurrieq u l-għerien tal-madwar. Fil-boathouse sar xogħol ta' manutenzjoni fosthom kisi tranġar tas-soqfa żeba kif ukoll riġenerazzjoni tal-faċċata sħiħa. Li ma boathouse se tkun utli fl-istaġun tax-xitwa biex id-dajjes ikollhom postkenni li jinqal l-elementi. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Bark Lora ta' Blue Grotto wera l-apprezzament tiegħu għal dan il-proġett. Bħala da tal-Bark Lora tal-Blue Grotto napprezzaw ferm dan l-investiment li sar hawnhekk fil-post minn fejn operaw ta' kuljum. Investiment illi sar installazzjoni ta' winch ġdid illi jgħinna ħafna inaqqas it-tbatija għall-Bark Lora tagħna biex intellaw id-dajjes tagħna speċjalment meta jkun maltemp estrem. Kif ukoll il-manutenzjoni fuq din il-boathouse ta' warajna fejn sar xogħol estensiv illi ovvjament serħilna aktar moħħna fejn nżommu l-opri tagħna li nqalgħu l-għajxin tagħna bihom f'post sikur. Is-Segretarju Parlamentari Farrugia qal kif il-Gvern jibqa' kommess li jagħmel il-ħajja tal-individwi aħjar u iżjed faċli, kompla li meta ġie avviċinat biex isir dan il-proġett ittieħdet azzjoni mill-ewwel biex illum Wied iż-Żurrieq għandu boathouse aħjar u winch ġdid li se jkun ta' għajnuna kbira s-sajjieda u l-Bark Lora.